Il-Partit Laburista saħaq li f'materja sensittiva bħalma l-IVF il-familji jridu soluzzjonijiet. F'istqarrija nisa Laburisti nnotat id-dikjerazzjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li sejjaħ lil dawk li ma jistax ikollhom tfal jgħinuh biex ikun fil-gvern u bekk fi kliemu jassiguraw li tfal ta' ħadd ieħor ikollhom futur sabiħ. Unselleminaw dik l-om li qatt ma kienet, dak il-missier li qatt ma kien. Ħsiebi miegħek ukoll. Pero intu kol għandek x'toffri anke jekk ma kellekx tfal, anke jekk ma jistax ikollok tfal. Intu kol, intom ukoll għandkom x'toffru lis-soċjetà. U bil-ħidma tagħkom, bix-xogħol tagħkom, bl-attiviżmu tagħkom jekk tgħinu lil dan il-partit ikun fil-gvern, tkunu qegħdin tgħinu l-tfal ta' ħaddieħor biex huma jirnexxu kif xtaqtu li jkollkom tfal intom u jirnexxu wkoll. Il-Partit Laburista qal li d-diskors ta' Bernard Grech huwa wieħed insensittiv. Dan fl-istess ħin li Grech ma joffri ebda soluzzjoni lil familji u persuni li għaddejjin minn sfida biex isiru ġenituri. Il-Partit Laburista qal li gvern ġdid immexxi minn Robert Abela jekk jingħata l-fiduċja jgħin lil koppji biex isiru ġenituri u jdaħħal emendi fil-liġi tal-IVF billi jestendi s-servizz tal-IVF, jintroduċi servizzi ġodda bl-aktar teknoloġiji moderni biex koppji li jaffaċċjaw problemi ta' infertilità isiru ġenituri f'pajjiżna stess u jestendi s-servizz tal-IVF biex kull min diġà għamlu b'suċċess ikollu ċans għal wild ieħor. Il-Partit Laburista fakkar l-impenn li l-mediċini kollha assoċjati ma' dan il-proċess jingħataw b'xejn b'effett mill-bidu ta' din is-sena. Ġie remarkat li quddiem dawn il-proposti l-kap tal-Oppożizzjoni qal biss lil dawk li qed jaffaċċjaw din l-isfida biex jissieħbu fil-Partit Nazzjonalista u jieħdu ħsieb it-tfal ta' ħadd ieħor. Quddiem il-fatt li Bernard Grech mhux japprezza l-bżonn ta' aktar bidliet f'dan is-settur u qed ikun insensittiv bi kliemu, l-appell tan nisa Laburisti jibqa' biex dan is-suġġett ikun trattat bl-ikbar serjetà fejn ma jiġux injorati il-weġgħat tan-nies.